Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Fl-investigazzjoni tal-lum ninsabu ġudar privata għal min jiftakaru forsi ra l-podcast riċenti tal-lajna podcast ma' guest anonimu illi bdiet tgħidilna tarrakkontanna ħafna stejjer illi ġewwa d-dar tagħha kienet rat apparizzjoni u jiġru wkoll xi affarijiet ħanajtek naqra żgħira strambi. Issa, aħna maħniex ħanajdu fejn hu l-post, laqas il-lokalità, ovvjament biex nirrispettaw anki l-anonimat tal-persuna, maħniex ħanajdu x'isima, ovvjament. Ħanamlu din l-investigazzjoni bl-ikbar rispett. Hawnhekk mietu tnejn min-nies. Propju f'dan il-post hawnhekk fejn qiegħed jiena kienet instabet il-mama tagħha mejta wkoll. Issa, biex namlu ċara, aħna qegħdin tlieta min-nies, bażikament qegħdin jiena u Mirko biss, illum kif tafu m'għandniex guest magħna, propju għax din hija dar privata u rridu nirrispettaw ukoll illi nġibu rispett il-post, però magħna għandna sit il-post li qiegħda hawnhekk ħdejna, ovvjament m'aħniex ħanġibuha tidher u laqqas ħansejħulha b'isimha. Mela, annimali sfortunatament għaw għattusa, pero għalaqni għalissa biex ma titriggerjanniex laqqas l-apparat, għax ovvjament ħajkonna xi apparat jiġri naqra mad-dar kollha. Mela, nibdew l-investigazzjoni tagħna, forsi naqbdu xi ħaġa u naraw x'jista' jiġri. Mela, fil-kamra tas-sodda issettjajna għandna laser grid, ħajkonna static camera wkoll ħalli tixbet dak kollu li qed jgħaddi minn quddiem dan il-laser. Issa kif tgħaddi xi ħaġa minn ġol laser grid dan ħanarawh jaqta'. Issa jista' jkun għax diġà nnotajniha illi ħanaraw xi affarijiet itiru dawk illi nies isejħulhom orbs. Bażikament jistgħu jkunu xi qabra sewwa, xi trap fejn irqiq jaħbad mal-laser, mal-beam u ovvjament ħatara xi spotti xal x'imkien fil-fatt ta' kemm deret waħda issa del-minuta. Hawnhekk għandna l-screen ħalli nkunu qegħdin naraw x'qed jara x'qed taqbad il-kamera u hawnhekk għandna s-setup tal-laser grid. Din il-kamra ħanħalluha mitfija. Ovvjament id-dawl li qegħdin tarawha tal-kamera ta' Mirko. Pero jekk jgħaddi xi ħaġa ġol grid ħatoħloq dak it-tip ta' shadow. Mela, ġo kamra tas-sodda l-oħra, propju hawnhekk miet anke l-papa ta' sit il-post. Hawnhekk għandna 360 recorder, okay, surround recorder, ħanpoġġuh f'nofs il-kamra, apparti minn hekk biex nikkonfermaw jekk każ nisimgħu xi ħaġa, ħajkolli recorder ieħor recorder sempliċi illi bażikament da ħajkun il-backup ta' dan biex nikkonfermaw dak li nkunu smajna. Nissetjaħ. F'nofs it-taraġġ poġġejna il-ballun. Da il-ballun kif iċċaqalqu, kif jiċċaqlaq jaqbad jexal. Jekk jgħaddi xi ħaġa minn miegħu ovvjament ħajjexal. Mela fil-bidu tat-taraġġ poġġejna wkoll REM pod. Dan bażikament jekk jgħaddi xi EMF minn miegħu anki bniedem imissu ġifieri l-electrostatic tagħna dan ħajimmarka. U ħanisimgħu wkoll parti li naraw id-dawl. F'dan il-post, kif semmejna l-ewwel, huwa l-post fejn deret dik il-mara
dik il-figura u apparti minn hekk huwa l-istess post fejn instabet il-mama ta' sit il-post sfortunatament mejta. Dana il-Flux 2 is-setjat fuq ħanajtek very low sensitivity. Ma miltux ħaj raġuni għax hawn it-taraċ u kif jersaq xi ħaġa viċin tagħha dina ħadd it-triggerja. Dina ħanużawha bħala response tool, ġifieri dina ħansaqsu d-domandi bħalma nagħmlu s-soltu u jekk xi ħaġa tkun tikkomunika magħna tixgħalilna l-aħmar għal-le jew l-aħdar għal iva. Illum ħanużaw ukoll cassette recorder analog. Da bażikament li ħanippruvaw nagħmlu bih mhux ħanirrekordjaw sound. Imma aħna li ħanippruvaw nagħmlu permezz tal-magnet tiegħu ħanirrekordjaw l-EMF. Ħanitfawh b'ximkien f'xi post, aħna nistaqsu d-domandi, naraw hekk ikollna xi risposta. Mela ħanibdew l-investigazzjoni tagħna. Għandna l-apparat kollu qiegħed issetjat. Ħanibdew b'xi mistoqsijiet. S'issa du ma kellna l-ebda la respons, la sinjal fuq il-K2 meter u laqqas fuq il-Trifield. Iktar tard ħanixalu anki l-application bil-word generator u ħanaraw jekk ikun xi risposta. Qed nieħu pjaċir li s'issa qatt ma kellna l-ebda ħanajdulhom false triggers, ħanibdew nistaqsu l-mistoqsijiet issa u ħanaraw x'ħajjiġri. Hawn xi entità ġo din id-dar trid tikkomunika magħna. Jekk iva hemm il-piramida mal-art ixgħal il-bozza l-ħadra resaq viċin tagħha u rina li qiegħda hawnhekk. Jekk hawn xi entitajiet iridu jikkomunikaw magħna, tista' ttina sinjal li hawn xi ħaġa. Jekk hawn xi entità tina sinjal, hemm l-apparat fit-taraċ torina li qiegħed hawn. Hawn xi spiritu jew xi entità trid tikkomunika magħna. Tista' tgħidilna min inti? F'din id-dar ġraw xi affarijiet ngħidulhom paranormali. Fil-post fejn hemm dik il-piramida ħafna snin ilu kienet deret figura ta' mara. Huwa l-istess post fejn il-mama ta' sit il-post instabet mejta. Tista' turina li hawn xi ħaġa? Kif għedtek xi l-aħdar il-K2 meter? Normali tamma. Għawlet, ok. Issa jekk jibdew ifaqqaw kollha kemm huma, mbagħad ovvjament nibdew naraw għal xiex. Għax hu jpet minnu kultant. Kultant, kultant. Torina li hawn xi ħaġa? Ittina sinjal?
Tina sinjal. Thank you. L-ewwel sinjal. Xal it-Trifield u minn wara Mirko xal anki l-K2 meter. Xal sa fuq l-orange, eżatt kif il-Trifield xalu daq. Mill-lider provajt tikkomunika magħna diġà. Tista' tarġa' torina li l-apparat mhux qed jiġġennen imma li vera u xi ħaġa u qed tipprova tikkomunika magħna. Tarġa' tina sinjal fuq il-K2 meter u Trifield flimkien. Hawnhekk tridna hawnhekk jekk iva ixal il-bozza l-ħadra jekk le ixalinna l-ħamra fuq il-piramida. Mill-lider provajt tikkomunika magħna. Ħansaqsik iktar mistoqsijiet forsi naqra iktar diretti. Inti qiegħed preżenti ġo din id-dar? Dejjem? Kont persuna ħajja xi darba jew entità oħra li ma nistgħux nispjegaw. Tista' tgħidilna iva jew le? Temperatura tiela. Min 19 f'daqqa waħda 20, 20.1, 20.2, 3, 4. Il-temperatura min 19 tiela li diġà rajniha darb'oħra. Tiela gradually min 19 għal 20.6, 20.7 u għada tiela. Arġajna din naraw l-istess ħaġa bħalma rajna taħt il-witt tal-Mosta, taħt il-Brix tal-Mosta. Inti bħala entità qiegħed inwaħħal ma' sit il-post iva jew le? Jew inwaħħal mal-post. Ħatħallina bil-kurżità. Tridna nkomplu b'din l-investigazzjoni jew immorru. Jekk tridna mmorru ixal il-bozza l-ħadra fuq in-naħa tax-xelluk tal-piramida. Jekk trid tikkomunika magħna tina sinjal. Urina li hawn xi ħaġa. Mela bħala parti mill-investigazzjoni ħanużaw l-application il-GhostTube ukoll li hija word random generator ngħidlek għandha 2000 kelma storja ta' ġo fiha. Il-verità hija li aħna bħalma għadna kemm il-darba ma nemnux biha, però nesperimentaw u naraw xi joħroġ. Il-K2 meter qed jittanta raġa. Ħin kollu qed itebteb. Jekk hawn xi ħaġa trid tikkomunika magħna tista' tuża anki din l-application li għandna fuq il-mobile. Tinħasdux għax
Jaf jaqbad jajjat. Mela, calibrated or right listening. Il-rempot xalet. Xelet u dik, il-rempot. Il-rempot daqqet u xelet. U l-qattusa però mhix qiegħda ħdem. Le, l-qattusa ma rseċ law. Bieda suppost qiegħda l-qattusa. Mela, inti kont il xalta dik il-biċċa apparat illi hemm fit-taraġġ? Ma ddaħat minn ħdejha? Tista' tgħidilna hekk inti? Jew tuża l-piramida jgħidilna iva jew le? Jew inkella għandek il-Ghost Tube, l-application? Għax jista' jkun ħagra. Raġa tara. Qed tixel? Raġa tejju. Jista' jkun qed tuża dik fl-lockdown. Naraw. Jew qed juża. Hemm xi ħaġa fit-taraġġ? Iva, arġa' missa. All right. Iktar l-isfel hemm il-ballun. Iċċaqlaq u naħna naraw ħiex ukoll. All right. Qed tgħidilna li qiegħed hawn ġifieri. Tajjeb. Missa rriduk iċċaqlaqna anki il-ballun. Tista' tarġa' tixgħal ar-rempot? Torina li qiegħed hawn. U jekk vera qiegħed hawnhekk tixgħal il-ballun ċaqalqu. Ridek iċċaqalqu l-ballun. All right, thank you. Tridna nitilgħu fuq. Ħanitla fuq mela. Ixgħalinna kollha. Kollha ridek tixgħalha. All right, qed tgħidilna li qiegħed hawn. ċaqlaq lill-ballun issa. U hemm xi ħaġa viċin ħafna tagħha. Għax mhux waħda qed tixgħal. Qed tixgħal fuq tnejn. Diċi li tixgħal għal xejn jiġifieri. S'issa qatt ma rajtha tixgħal għal xejn. Ġieli anke fejn daqas tixgħal. Istra mela hemm xi ħaġa ħdejha veru allura. Mela, ħanitla bil-kejtometer. Jew bit-trajfil. Għazet rekorder miegħek ukoll. Ħanitla bit-trajfil. Jista' jkun li hija kaw spiritu qed imissa forsi magħha grazzja ma' dik, fimt? Naraw. Ma ninsawx il-ballun. Mela, jiena tiela. Jew rida li tilgħu fuq. Jekk inti qiegħed hawn u tridna nitilgħu, urini sinjal fuq it-trajfield meter ukoll.
Irridek tixalli l-erba li huma issa biex torini li qiegħed hawn viċin tiegħi. Tridna nidħlu fil-kamra tas-sodda fejn hemm il-laser grid. Trid turina xi ħaġa jaqgħu. Ħanidħlu hemm ġew mela. Diħlin. Ħanħalli tape recorder hawnhekk mirkom mela. Issa waqaf wara. M'għandix id-doqli. Ritna nidħlu hawn ġew. Jekk iva, ixalli dal-apparat li għandi fidi. B'xi mod tikkomunika magħna b'mod iktar ċar. Ghost juba du ma tkellimx, du ma qalx kelma waħda. Mela veru. Kont nżejtu li xaltu. Ġifieri jekk jgħid xi ħaġa tinħasdux. Ekku. Mela, ħanaddi minn ġol laser jiena. Alright, tridni. Qed inħares lejn il-mera wkoll. Trid tgħidli xi ħaġa? Sissa d ma rajt xejn li tikkonvinċini li hawn xi ħaġa li qiegħed hawnhekk. Orrejt qed tixgħalinna r-rempot, qed tixgħalinna li hemm fit-taraġġ. Imma tista' tini sinjal naqra iktar ċar? ċaqlaq xi ħaġa f'din il-kamra. Tista' ċaqlaq li xi ħaġa ġu din il-kamra? Ir-rempot waqaf idoqq. Trid tarġa' tixgħaluli r-rempot. Arġa' ddim miegħu. Jew hemm il-piramida isfel. Ixgħalili. Tittersaq viċin tagħha biex tixgħalha dik. Ir-rempot waqaft tbabas miegħu. Thank you. Mela veru għaw xi ħaġa, Lisa, għax kif qed inti hekk. Mela l-arnexxilek iddoqq inna r-rempot issa. Tina sinjal ċar, aħjar. Għandi dal-apparat f'idejja. Irrid nisimgħu idoqq. Inti, reġa. Mhux mill-kamera, no. Le. Trid tiċċaqlaq li xi ħaġa ġo din il-kamra? Tridna nibqgħu hawn fuq ixgħalli r-rempot. All right. Saqsek qed ikellmek dan naħseb. L-ewwel ostja. Jiġifieri inti tridna nibqgħu hawn fuq. Xi trid tgħidilna minn hawn fuq mela? Nixtieq narak.
kapaċi tidher timmanifesta? Iva? Jekk iva, arġa' doq ir-rempot. Le? Issa ħanajdlek inti biex issaqsi inti. Trid forsi tikkomunika ma' sit il-post? Forsi ssaqsik xi ħaġa hi? Tkellem inti, saqsih. Inti ma tridx tidher biex ma tbeżżax lili. Biex ma nibżax jien għalhekk. Jekk iva erġa' doq dik li hemm fit-taraġġ. Jista' jkun, Saqsih, arġa' konfermaħħa. Żgur jiġifieri biex ma tbeżżax lili, żgur, erġa' doqqa jekk jogħġbok, jekk iva erġa' doqqa. Ħa nikkonfermaw. Saqsi jekk hijiex l-istess entità li rajt. Inti, min inti? Inti dik il-mara li dert li darbtejn? Darba minnhom dert li fejn it-taraġġ u darba minnhom dert li f'magażin? Jekk inti ixrelek mhux hi tixrelix. Tista' tkun hi. Mela ħanarġa' nsaqsik jiena. Tridna ninżlu isfel? Tridna nibqgħu fuq? Għaw fuq tridna. Mek tridna nibqgħu fuq, ikkomunika magħna b'xi mod. Mhux hekk biss, iriduk titkellem. All right, qed nifhmek. Imma rridek issa tixalli dal-apparat ukoll. Ħalli nikkonferma li qiegħed hawnhekk. Kull ma trid tagħmel tersaq lejh biss. Tix intellaw il-piramida u fuq. Veru. U ntellaw anki il-ghost tube. Mela trasferejna kważi kollox hawn fuq issa. Fil-kamra fejn ridna noqogħdu. Issa ma daqqejx darba r-rempot. Mela issa doq lill-piramida. Ersaq viċin tagħha ħalli nkun naf illi vera tridna hawnhekk. Tridna hawnhekk issa jew le? Issa kuntenta għajnik ġejna. Torina li qiegħed hawn jew qiegħda hawnhekk. Inti x'inti? Mara jew raġel? Jekk mara ixar il-bozza l-ħamra. Dik qed hemmhekk tat-taraġġ. Jekk inti raġel ixar il-bozza l-ħadra. Ħanarġgħu naqbdu mar-rempot? Ir-rempot, għalfejn qed taqbad dejjem mar-rempot. Jekk hawn xi ħadd għalfejn ir-rempot trid xi ħaġa fit-taraġġ forsi. Tridna mmorru fit-taraġġ? Jew nibqgħu ġo din il-kamra? Immorru fil-kamra tal-mami u l-patom jew ta' missieri. Jekk qiegħed ġol-kamra tiegħi l-entità sewwa, tista' tixel il-piramida dik li hemm fuq is-siġġu f'quddiem is-sodda. Ixel il-piramida li ma naħa trid
ħalli nikkonfermaw li hawn xi ħadd. Ma rridux indejquk aħna, ninvestigaw biss qegħdin aħna. U-rempot waqaf. Waqaf kompletament issa. Biex tixteri rempot terġa' tat-taraġġ, terġa' tixteri. Forsi tippreferi rempot mill-piramida? Għazzamatan. Mela dan, jekk qed jirrispondi hemm xi ħaġa fit-taraġġ mela. Mela, tridna ninżlu fit-taraġġ? Saqsih inti. Tridna mmorru fit-taraġġ? Jablem l-ispiritu hemmhekk mela mhux qiegħed hawn ġew kamra. Filli ma daqx darba. Tista' tiġi fil-kamra tiegħi jekk jogħġbok, titlaq mit-taraġġ u tiġi fil-kamra tiegħi u tagħmilna sinjal bil-piramida ħanikkonfermaw basta mhux taskomdu għalik. Ma rridux niskomodawk. Jew indejquk. Tista' tagħmel hekk. Għadek qatt ma xeltilna l-piramida. Tajt namlu l-piramida fit-taraġġ. Namlu low sensitivity għaxan kellha taqbad il-ħajt. U għarrajt issa ġejna fit-taraġġ. Mela issa rridek tixalli r-rempot. U tixalli l-piramida. Ħatorini l-vera qiegħed hawnhekk. Ħalli issa naqbdu nikkomunikaw u tgħidilna eżattament xi trid. Rostja l-ballun. Qed imissu xi ħadd hu? Waħdu mingħajr ma missejtu. Il-ballun mingħajr ma missejtu xal. Mela ħa nagħmilhom hekk ara. Ma taħsibx li għax waqa' forsi mhux jaħdem sew? Le. Ma kienx qed jixal. X'hekk ekku. Tuħ ċans jintefa'. Veru. Issa resetja kollox. Issa għandek 3 apparata hawnhekk. Ġejna fit-taraġġ kif għattilna. Issa ridek tixalli r-rempot. Ejja, wieħed wara l-ieħor ridek tixalhom li. L-ewwel ir-rempot u mbagħad il-piramida. U issa l-ballun. L-ewwel darba li rajta tixal. U viċin, Tista' tixel. Tajjeb, mela issa ċaqlaq lill-ballun. Qed nisma' isu ħamjatura. Iwa dak il-tape recorder, l-ewwel motor ta'. Le, mhux dak. Hawnhekk qiegħed għax qiegħed quddiemek. Le, mhux dak. Qed nisma' ħamjatura. Jien ġieli smajt fil-kulutur, xi ħadd jagħmel hekk ta'. Ġieli smajt fil-kulutur, mistilni ma nisimgħu. Le, qed nisma' qisu. X'qed tisma'? Su gurgling jekk ta' ilma mu sejjer hekk. Ma nafx. Jekk hawn xi ħadd tista' tmiss il-ballun. Tista' tmissu jekk jogħġbok. Qiegħed fit-taraġġ ukoll. Ħalli jixel, ħa naraw jixel, ħalli nkunu nafu ċerti li hawn inti. Tista' tagħmel hekk jekk jogħġbok. Jekk inti m'intix dik il-mara li dert li darbtejn. Ixelna għal-ballun jekk jogħġbok ħalli nikkonfermaw. Missi l-ballun. Daqshekk diffiċli biex tagħmel hekk. Xi ħaġa li terma. La xejn.
So waqaf kollox issa. Rajti? Ix bina xkifet nara, Stiet naqta' nifsi. veru. Tridna mmorru, ħalli fil-kas nżarmaw. Ma trix tikkomunika magħna aktar qisek. Il-ghost tube għadu ma qalx kelma. Qas waħda. Exalon wieħed l-ewwel ir-rempot. Hekk, thank you. Thank you. Il-piramida. Il-piramida. Pass ieħor l-isfel. Inkella ma nistgħux inkomplu nsaqsu mistoqsijiet. Jien għadni minix ċert hekk qed nikkomunika ma' entità jew inkella l-equipment qed jigliċċja. Jiġifieri rridek torini biċ-ċar. Miss l-equipment, missu. Ma jimpurtax tixall l-aħdar jew l-aħmar, imma rridek tixalli xi ħaġa. Immorru? Ħanżarmaw mela. Tajjeb, ejja. Kompli. Il-piramida issa. Trid tgħidli xi ħaġa? Hawnhekk araħ, hawnhekk qed iħoss hawnhekk qed iħoss ara jaqbad xi ħaġa. It's hiding. It's hiding. Smajtu jgħid qed jistaħba. L-ewwel darba li tkellem. By no means. By no No means. means. Qed jistaħba. Blood. Blood. Mother. Water. Mother. Mother? Sorry. Imma it's hiding, interessanti, Istra, it's hiding. Mother, Qed tistaħba minna. Sajja. Sajja. Qed tistaħba minna. Trid tgħidilna xi ħaġa oħra? Hawnhekk ara. Assuredly. Hawnhekk qed jaqbad. I'm not sure. I'm not sure. Assuredly u I'm not sure. Come closer. Fej. Fej. Hawnhekk irridu niġu aktar qrib hawnhekk, jiġifieri fejn. Uppa hawnhekk. Qed idhom xi Araw. ħaġa. Satan. Umma ta' wek fejjet li fili għada l-mastri. Anke jien. It's hiding. All right. It's hiding. X'inhu it's hiding? Għal ġiġa tgħidilna it's hiding. Min? Who is hiding? Tista' tarġa' tkellimna? Incorrect. Car. Sure. Melux fil-birthday ta' missieri xtrajt karozza Elvis. Cadillac, u jisalajta ma ġiex kombinazzjoni. Ma nafx jekk għaliex. Torment. Torment. Torment, veru, għaddejna minn torment.
Xi trid tgħidilna? Min inti? It's a no. Min inti? Tista' tgħidilna min inti? Ngħidlek x'nagħmlu. Laqisek trid titkellem. Trid tmiss l-ispalti? Trid tmiss l-ispalti? Miss li x'imkien? Turina fejn qiegħed? Flima kamra Leave trid. me alone. Ħalluni waħdi da qed jgħid. Leave me alone. Tridna nitilqu ġifieri, għajdli yes jew no. Irrida ċara, yes jew no. We commanded. We commanded. Ġifieri Coffin. coffin. Qed tordna għandna li nitilqu ġifieri, hekk qed tgħidli. Inti tiffidja mill-biża' tagħna u x'vera. Ward. Iddejjaqt. Titnintertejnjawk naqra, mela ħanajlek x'nagħmlu. Beżżana. Le, da. Darba biss ħansaqsik, jekk tgħidilna biex nitilqu, nitilqu. Naqbad inżarma u nitilqu lem. U nħalluk fil-paċi. What is this? Aħna qegħdin hawn biex nikkomunikaw miegħek. M'intix titkellem ċar magħna. Issa dnilek għalfejn qegħdin hawn. Għajdilna inti xi trid minn għandna. Tridna nkomplu jew nitilqu? Catherine. Kont ħansaqsik. X'ismek? Catherine qaltli. Catherine ma fil-ħadd Catherine. Imma Catherine huwa isem inventajtu inti issa. Jien irrid ismek Vera. Suppost jekk insaqsik 3 darbiet għandek tgħidli l-verità. X'ismek? Forsi jisma Catherine. Inti entità trickster qed tipprova titnejjek bejna? Bija m'intix ħadd titħaqta. I'm scared. Beżżajtek? Ma mhux tkun qed tgħidilek sarkastikament ta'. Fimt? Mela, Għax da bħal meta qed beżżani ta' fimt kif? Da spiritu x'inhi. qed titnejjek bija? God. Have we met? Jista' jkun. Għaliex iddeċidejt li titkellem issa f'daqqa waħda? Għadek maċ kelma waħda? There's 4. Għawi 4? Simple. X'inhu sempliċi? Żgur għax jiena inti din u hi, fimt? Għalhekk qegħdin 4. Jew jekk mhux qed tot il-qattusa, kollox sew. I Edin, can't get through. all right, mela. I can't get through it tajt. Mela rina naqra il-qawwa tiegħek. Mela. Ixallinna l-piramida. Dik, mela, dik iva. Il-piramida qiegħda fit-taraġġ. Għaliex qed tgħidli you can't get through. Ma tistax tikkomunika magħna? M'għandekx qawwa biżżejjed biex tikkomunika magħna? Xi tridna ntuk? Xi tridna ntuk? Flashlight? It's hiding.
Titnixallek it-torċ. Tal-aħħar darba. Issa xaltlek it-torċ. Hekk ridt. X'inhu it's hiding? Min? Who is hiding? Who is hiding? Understand. Please stop. Nieqaf. Qed nintimidak jaqgħu. Incorrect. Le. Mela li xtedni nieqaf. Waitress. Nieħu reba. Disgusting. Disgusting. Ma qed tħawwa dita. Jiena disgusting. Wait, restaurant għax taqsam wait. Spjega li naqra, għaliex għat li disgusting. L-aħħar darba għat li fool u stupid. What? She's not here. Mish qadawi. Għal min qed tirreferi. She's not here. Failure. Failure. Random. Mela dil-investigazzjoni ħana l-qowa hawnhekk. Kif rajtu ġraw xi affarijiet, però ħafna minnhom għalina huma random. Kien hemm momenti fejn forsi ħanazzarda ngħid kien hemm naqra kombinazzjonijiet, kien hemm momenti fejn anke l-equipment beda jittriggerja waħdu u iktar minn equipment wieħed. Però ovvjament qed irridu nirreviewjaw il-footages li għandna tal-laser grid, is-sound jiġifieri mirkondu ħafna xi jagħmel issa. Però minix impressjonat b'dak li rajt. L-equipment għadu mhix hawn, m'hawnx ħossu. Għamilna momenti, issa raġa qabad, għamilna momenti fejn ir-rempot ma waqfitx, kien hemm mument wieħed biss fejn il-ballun iċċaqlaq u rajtu jixal, kien hemm mument minnhom fejn ħasadna ħasda Mirko. Kienet jittestja il-piramida, ħares lura smajt għad-doq u m'għandunajtx illi kien Mirko u ħasadni. Forsi f'din l-investigazzjoni li nnotajna wkoll, jew ċe nnotajt jien, li kien hemm momenti fejn bdejt naqta' nifsi, tajt nifsi darbtejn. Li minnhom kelli noħroġ barra u kelli noħroġ impejb sigaretta għax ma flaħx. Mela xi ħaġa li kienet qaltenna wkoll anki sejt id-dar waqt il-podcast li dak iż-żmien meta kienet traddik l-apparizzjoni taħt it-taraġġ kienet taqta' nifisha wkoll. Ma nafx forsi kombinazzjoni jista' jkun għax konti li ma nixal sigarett, jista' jkun ukoll. Imma kienet esperjenza tajba, naħseb għandna naqfu tix tajjeb ukoll. Ovvjament qed irridu naraw x'ħareġ mir-recordings u hekk. Narawkom darba oħra ta'.